is-Sindku Nazzjonalista ta' Santa Venera Elizabeth Vella inqabdet mill-Awditur Ġenerali biksur tar-regolamenti finanzjarji. Vella kienet qed tieħu flus mingħand għalliem talli ħallitu jagħti privat mill-bini tal-Kunsill, flus li suppost kellhom jidħlu fil-kontijiet bankarji tal-Kunsill. Is-Sindku Nazzjonalista ta' San Lawrenz Għawdex Noel Formosa qed ikun investigat mill-Pulizija brabta mal-iskema tal-pannelli fotovoltaiċi. Formosa tkun akkużat li biftehim ma' negozjant adotta sistema legali fejn nies kienu qegħdin jieħdu rifużjoni massima meta ma kinux intitolati għaliha. Is-Sindku ta' Kerċem Joe Green akkużat li ħebb u sawwa tkun tistabli tal-Pulizija waqt il-qagħdi ta' dmirietu. Skont ċiedra ngħatat fil-qorti l-Pulizija ġibirlu l-attenzjoni li kien qed ipparkjat ħażin bi Green ma iżda ma rridx jiċċaqlaq minn postu u għalhekk ħebb għall-Pulizija. Il-Viċi Sindku tal-Munxar Mario Camilleri tkun akkużat b'falsifikazzjoni ta' dokument. Dokument falsi min għamel użu minnu saħansitra diġà nstab ħati fil-qorti u weħel sentenza ta' ħabs. Is-Sindku Nazzjonalista ta' Żebbuċa Għawdex Charles Saliba tkun investigat mill-Pulizija fuq allegazzjonijiet serji ta' irregolaritajiet. Fost l-oħrajn sar rapport dwar kif is-Sindku ta' direct orders għal xogħol li kien jiswa aktar mill-ammont permess mill-liġi kif ukoll għamel infiq mingħajr l-approvazzjoni tal-Kunsill. Franz Catania, Kunsillier Nazzjonalista f'Ħażabbar qed ikun investigat brabta ma' allegazzjoni ta' tixħin fil-ħruġ tal-liċenzji tas-sewqan tal-karozzi. Catania jinsab sospiż mix-xogħol wara li l-Pulizija bdiet tinvestiga każ ta' korruzzjoni fl-Awtorità tat-Trasport f'Malta. U Gregory Brincat instab ħati ta' korruzzjoni fl-iskandlu tad-Dipartiment tal-VAT. Każ li seħħ fi żmien li Brincat kienet jokkupa l-karika ta' Viċi Sindku Nazzjonalista fis-Swieqi fejn ammetta li kienu li javadi t-taxxa tal-VAT sa minn mindu iddaħlet f'pajjiżna. Ir-raġel li għandu 40 sena ġie akkużat fil-qorti prova jikkorrompi tifla ta' 16-il sena. One News ma jistax ixandar isem dar-raġel fuq ordni tal-qorti. Lorenz Gonzi u Paolo Borċ Olivier jafu minn huwa dar-raġel, jafu l-akkużi li tresqu kontra tiegħu u l-fatt li bħalissa jinsab miżmum arrestat fil-ħabs ta' Kordin. L-att akkuża kontra r-raġel li okkupa kariga pubblika f'isem il-partit ta' Lorenz Gonzi jitkellem waħdu. Dar-raġel qed tiġi akkużat li żamm jew issekwestra minuri kontra l-volontà tagħha bħala mezz biex tiġi mġiegħla tagħmel xi ħaġa jew toqgħod għal xi ħaġa li toffendi l-mistħija tas-sess tagħha. Barra minn hekk qed tiġi akkużat ukoll li kommetta attentat vjolenti għal pudur fuq l-istess minorenni, ġab ruħu b'tali mod li ta' fastidu l-vittma u li offenda l-pudur jew il-morali b'emil illi sar flok pubbliku. Waqt li n-nikidemek tkeċċa fuq il-post ma jirriżultax ittieħdu passi kontra dar-raġel li attakka tifla ta' 16-il sena.